Brillanti single. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-qorti tal-appell ċaħdet l-appell ta' Jason Azzopardi biex jiftaħ inkjesta kontra l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella. Fil-fatt, fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Neville Camilleri ikkonferma d-deċiżjoni mogħtija mill-Maġistrat Filip Gallia Farrugia ftit tal-ġimgħat ilu billi ċaħat it-talba tal-appell ta' Azzopardi. Dakinhar kien ġie nnotat li ma kienx hemm provi minn dak li tressaq minn Azzopardi biex ikunu sodisfatti l-kriterji biex issir inkjesta. Dan ikkonfermaha Azzopardi nnifsu permezz ta' kitba fuq il-midja soċjali fejn kien qal li ma kellux garanzija li kull talba li jagħmel għall-inkjesti kienet se tintlaqa. Din it-talba l-inkjesta kienet fost oħrajn li Azzopardi fetaħ fl-aħħar jiem tas-sena li għaddiet. Fil-fatt b'kollox 3 maġistrati separati u issa wkoll imħallef bejniethom ċaħdu t-talbiet għal 3 inkjesti mitluba minn Jason Azzopardi, inkluż dik mitluba fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri fejn lanqas ippreżenta xejn konkret, lanqas il-prova prima faċe, minflok ibbaża sempliċiment fuq għajdutu artikli spekulattivi mix-Shift News. L-abuż faċċat ta' din l-għodda ta' ġustizzja biex tħammeġ persuni innoċenti minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista kien wieħed mir raġunijiet ewlenin għaliex il-Gvern ħabbar ir-riforma fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali, riforma li l-Partit Nazzjonalista ħareġ kontrija bis-saħħa. Fil-fatt ir-riforma tindirizza dal-abuż li jkompli joħroġ ċar fid-digriet brabta mat-talba l-inkjesta maġisterjali fil-konfront tal-Ministru Silvio Xkembri, digriet li jinnota il-grad ta' prova li għandu jitressaq fil-konfront tal-persuna suġġetta l-investigazzjoni u li r-riforma introdotta mill-Gvern se tkun qed tara li tinkorporhom fil-liġi.